Ftehim bejn il-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija l-MCST u l-Istitut tal-Edukazzjoni se jwassal għall-kors fuq livell maġisteru fl-edukazzjoni tas-suġġetti tax-xjenza, teknoloġija, inġinerija u l-matematika magħrufa bħala STEM. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fil-bini tal-Esplora, l-istess post minn fejn se jibda jingħata dan il-kors fuq bażi part-time għall-perjodu ta' 3 snin, fil-waqt li wħud mill-lezzjonijiet se jingħataw ukoll online. Fl-indirizz tiegħu iċ-Chairman tal-MCST Dr. Jeffrey Pulicino Orlando tenna li dan il-ftehim juri l-investiment kontinu li qed isir fl-istem fil-waqt li sostna li x-xjenza huwa settur li għadu qed jitkattar f'pajjiżna. Madankollu dan il-kors se jkun qed ifisser pedament sod. Il-Kap Eżekuttiv tal-Istitut tal-Edukazzjoni Green spjegat l-importanza tax-xjenza f'ħajjitna u bħala ex-għalliema tal-kimika tenniet li b'dan il-ftehim qed inqarbu aktar lin-nies lejn ix-xjenza. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni u Imbonnici qal li x-xjenza tagħti soluzzjonijiet għall-isfidi tal-lum. Aħna nemmnu li hemm 3 domandi prinċipali li bħalissa rridu nwieġbu għalihom, pajjiżna jrid iwieġeb għalihom, waħda minnhom hija kif aħna se nkunu reżiljenti u kompetittivi. U propju hawnhekk l-innovazzjoni tidħol fiċ-ċentru ta' dan kollu għaliex aħna nemmnu li bl-innovazzjoni inti tista' toħloq idea ġodda, ġdid u postijiet tax-xogħol ġodda. Fil-waqt li anke l-Ministru għall-Edukazzjoni Ġustin Karwana elenkat dwar l-importanza li permezz tal-edukazzjoni pajjiżna jara li jdawwar l-isfidi f'opportunitajiet. Kull tibdila li nagħmlu fil-kurrikulu, kull żieda li nagħmlu, irid ikollok l-edukaturi li jkunu preparati biex ikunu jistgħu jagħmlu dan. U finalment ukoll biex kemm jista' jkun inqanqlu interess f'dawn is-setturi fil-popolazzjoni in ġenerali biex inkunu verament qed nindirizzaw bżonn u ħtieġa li għandna f'pajjiżna.